L-uffiċjal Kurt Rizzo li jifforma parti mill-Special Intervention Unit l-SIU ġie sospiż mill-Korp tal-Pulizija wara li allegatament ittestja pożittiv għad droga kokaina u li kien involut f'leaks ma' traffikanti ta' droga. Rizzo huwa qibel l-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo kif irrappurtat fil-midja lokali ukoll tal-fiduċja tal-Ewroparlamentari Nazzjonalista Roberta Mezzola li kull darba li tkun Malta dejjem titlob biex ikollha lilu bħala uffiċjal tas-sigurtà magħha. Kif anke żvelat Rizzo bħalissa jinsab fuq police bail u qed jiġi investigat fost l-oħrajn fuq reati kriminali serji inkluż li għaddu informazzjoni sensittiva li traffikanti ta' droga. L-SIU hija taqsima fih dan il-korp li tissejjaħ f'operazzjonijiet meqjusin delikati u anke hija responsabbli biex tipproteġi persuni distinti u dawk b'riskju fuq ħajjithom. Ix-xahar li għadda l-Pulizija Xeriska mill-eri ta' 28 sena minħal Ormi wkoll tresqet il-qorti akkużata li bħala membru fl-iskwadra ta' kontra id-droga kienet qed tgħaddi informazzjoni sensittiva li traffikanti ta' droga qabel jitwettqu rejds mill-pulizija. Wara ċertu Ruth Buħaġġar ta' 30 sena u li għandu negozju ta' ġim tressaq il-qorti mixli li kien xaħam lis surġent Kamilleri biex ikun jaf informazzjoni dwar l-investigazzjonijiet tal-pulizija. Minkejja dan għadu mhux magħruf jekk iż-żewġ każi humiex relatati ma' xulxin.